Kienu minuti impenjattivi għal membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li kienu msejħa fuq żewġ inċidenti ta' traffiku. Fiż-żewġ każijiet separati kienet involuta karozza waħeda bis-sewwieqa li weġġew ikunu nisa. Kien għal-ħabta ta' satej u nofs ta' wara nofsinhar xkien mara ta' 24 sena miż-Żejtun kienet qed issuq Toyota Yaris fid-direzzjoni tal-Belt fit-triq Aldo Moro il-Marsa. Jidher li l-karozza skidjat u sewwieqa tilfet il-kontroll bil-konsegwenza li ħabtet mar-roundabout magħrufa bħala tas-Suq Farini inqalbet fuq is-saqaf wara spiċċat nofs il-karozza fuq l-istess roundabout. Fuq il-post issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll ambulanza b'tim mediku fejn ħarġu lil mara mill-karozza. Hija ttieħdet l-isptar Mater Dei fejn ġiet iċċertifikata li sofrit minn ġrieħi f'idejha. Intant kif kienu qed iħejju sabiex jitilqu minn fuq il-post il-membri tal-Protezzjoni Ċivili ġew informati li seħħ inċidenti ieħor tat-traffiku din id-darba qrib Mater Dei. Hemmhekk sabu karozza Suzuki missjuqa minn mara ta' 27 sena mill-Florjana imdaħla farblu tad-dawl. Fil-ħin tal-inċident kien għaddej mill-istess triq il-kuntistabbli Alexander Mizzi stazzjonat fit-taqsima tat-traffiku illi malli ra l-ħabta waqaf jagħti l-ewwel għajnuna lil din il-mara. Il-kuntistabbli Mizzi baqa' jitkellem mal-mara fil-karozza ħalli tibqa' f'sensija. Minħabba li kienet maqbuda minn saqajja l-uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili kellhom iqaċtu waħda mill-bibien u anke s-sit sabiex joħorġu lil mara mill-vettura. Hija wkoll ittieħdet l-isptar għall-kura fejn ġiet iċċertifikata li sofrit ġrieħi serji f'wiċċha u f'saqajja. Fiż-żewġ każijiet il-Pulizija tad-Distrett qegħdin jinvestigaw.